Lela għandha 3 aħwa li għandhom diżabilità. Għana din familja ta' disa ħwa, din 4 subien u 5 tibniet. U 3 minn dawn it-tfal bi bżonni speċjali. Grace, Carmenu u Ninu. Illum it-3 jgħixu d-dar tal-Providenza. Kollox hu. Għax id-din happy, jħorġuhom, tapprezza ħafna. Li jagħmlu magħhom, dejjem happy. Mhux faċli jkollok 3 ħutek b'diżabilità. U allura dawn it-3 aħwa għal-ħares ma kienitx id-dar tal-Providenza. Grazzi tal-li setejn. Jina, il-mammi mitet zera ta' 59. Pero dejjem niftakara tajt min nafsa jsir minn dat li tal niġi niqsa jiena. Dejjem moħħa fihom kienet. Dejjem nixtieq ngħidu grazzi ħafna mill-fond ta' qalbi l-Father Martin għax jiena li għall-ħares ma kienx hu u nbiniħu ħsiebhom kollha hemmhekk.